Introduzzjoni. Illum u fil-ħdud li ġejjin sejrin nagħtu tifsira ta' partijiet differenti tal-Quddiesa. Se nibdew billi naħsbu ftit fuq il-post speċjali li għandna aħna li niġu hawn fuq il-bankijiet u s-siġġijiet tal-Quddiesa. Aħna nissejħu il-ġema, il-komunità jew l-assembleja. Aħna ma għażilniex lil xulxin, ma qadniex niftehmu il-koll biex iltqajna hawn. Il-mulej sejħilna biex niltaqgħu flimkien. U mhux biss qed isejħilna biex inkunu qrib ta' xulxin, imma wkoll biex inkunu proxmu wieħed tal-ieħor. Aħna ġejna mid-dar tagħna għad-dar tal-komunità li nsejħula il-Knisja biex inħossuna eżies għal xulxin. Għax aħna eżies għal missier tagħna tas-sema. Għax aħna maqudin f'isem il-mulej. F'nofsna hawn il-mulej Ġesu li jgħidilna fejn tnejn jew tlieta jinġabru f'ismi hemm jien f'nofshom. Mela ftakru, aħna niffurmaw il-Knisja, il-familja ta' Alla, flimkien ma' dawk il-persuni li jgħixu ma' ġembna, ma' dawk li niltaqgħu magħhom fit-triq jew għand tal-ħanut. Aħna lkoll għandna din l-istess dar ta' kulħadd u aħna lkoll mistiedna biex ninġabru madwar l-istess mejda li hu l-artal. Aħna aħwa għal xulxin fl-Ewkaristija.